Il-Maġistrat Rachel Montebello talbet lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jinvestiga minn fejn ħarġu recordings ta' Melvin Theuma u jittieħdu proċeduri kriminali kontra min ħareġhom. Il-Maġistrat iddikjarat dan hekk kif komplet il-kumpilazzjoni tan-negozjant Yorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Nhar il-Ħadd ħareġ recording ta' konverzazzjoni li kellu l-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Melvin Theuma. Dawn ir-recordings spiċċaw ippubblikati fuq il-medja nhar il-Ħadd li għadda. Il-Maġistrat Rachel Montebello qalet li tinsab irrabjata li ħarġu dawn ir-recordings ta' Melvin Theuma u kkundannat il-mod ta' kif dawn spiċċaw ippubblikati fuq il-medja. Hija talbet ukoll lir-Reġistratur tal-Qorti sabiex jittieħdu passi kontra ċertu kmamar tal-aħbarijiet li jażlu jippubblikaw dawn ir-recordings. Intant waħda mill-avukati ta' Yorgen Fenech Camilleri talbet lil qorti sabiex taħtar espert li jeżamina s-saħħa mentali ta' Melvin Theuma, ix-xut ewlieni f'dan il-każ, li nagħta l-proklama sabiex jgħid il-verità kollha li jaf. Id-difiża ta' Fenech qalet li wieħed irid anke jistabbilixxi l-istat mentali ta' Theuma meta xehed f'din il-kumpilazzjoni qabel instab fadira demm ix-xahar li għadda. Fil-qorti xehed il-kaptan Yorgen Wood li fl-20 ta' Novembru kienet isuq il-jott ta' Yorgen Fenech. Fuq il-jott kien hemm ukoll Fenech li ġie arrestat f'operazzjoni mill-Armata u l-Pulizija u ħireġ bil-jott mill-Marina ta' Portomaso. Il-kaptan li huwa impjegat ta' Thomas Group qal li darba f'sena bejn Novembru u Jannar kien jieħu l-jott Pozzallo għat-tiswija u kien jgħid lil xi ħadd mill-familja Thomas sabiex imorru miegħu. Fil-qorti huwa sebexa email li bat lil Porta Pozzallo fi Sqallija għal meta jkun jista' jieħu l-jott. Bl-ispettur Kitarno irrimarka li fl-email li bat il-kaptan saqsa biex jieħu l-jott fl-ewwel ġimgħa ta' Diċembru u mhux f'Novembru, kif oriġinarjament qal li kien se jagħmel. Il-kaptan irrakkonta kif tkellem ma' Yorgen Fenech u raqdu fuq il-jott. Uffiċjali tas-sigurtà tal-Marina ta' Portomaso u wissewhom sabiex joqogħdu attenti għax raw xi uffiċjali tas-CID fiż-żona. Irrakkonta li jekk kif l-awtoritajiet tal-port taw is-sinjal biex joħroġ bil-jott, huwa beda jsalpa, imma ftit wara li ħareġ mill-Marina sab l-armata ma' wiċċu u ordnawlu sabiex jidħol lura. Irrakkonta li telgħu il-pulizija u għamlu tfittxijiet fuq il-jott filwaqt li hu Fenech ġew immanetjati. Il-kaptan xed li Yorgen Fenech qallu tinkwita xejn, dawn qed jippruvaw joħolqu storja li aħna konna se naħarbu. Qal li l-jott kellu apparat li bih ikunu jafu fejn sejrin, iżda għal dakinhar tefa l-apparat. Għaliex ġurnata qabel ra kamera persi ħdejn il-Marina ta' Portomaso u ma rridx li hu Fenech jiġu segwiti. Il-kaptan ċaħat li Yorgen Fenech kien se jaħrab mill-pajjiż b'dan il-jott.